Is-sibt it-tajjeb il-kulħadd, grazzi tal-li siftek mill-ġdejt illum u għas-sibt il-karnival u għalhekk aħna wkoll se niċċelebraw dan il-programm b'ħafna affarijiet u ħafna kurzitajiet għandna l-personatajiet xorta qegħdin magħna, però fuq kollox għandna programm naqa' kim żewwaq b'ħafna affarijiet ukoll. Apparti minn dan kollu, forsi qed taraw li libes, insomma, provoktaw intom jiena li sibt il-biss, provoktaw intom ta' xiex il-biss karnivali batunna wkoll fuq Facebook, però ħanilqa' minnu fih għaliex illum għandna kif għadtilkom programmi kulurit. Għandna ħafna affarijiet dal-programm partikolari u għalhekk nilqa' lill-personalità li għandi għalikom illum hija persuna vivaċi, allegra ħafna u allura żgur illi illum fil-karnival ħanġibulkom aktar ferħu pożittività. Qed nirreferi għal Marija La Barocca flimkien mal-ħbib tagħha illi għandna magħna lil Mike, għandna lil Claudia, għandna lil oħta Lara, l-ors tagħha Daryl u kif ukoll lil Caroline. Kif aħna? Mhux ħażin. Għabdu s-suffara ħanisimgħukom mela b'każ baxxulhom il-mics. Wieħed, f'daqqa ejja, 3, 2, 1. All right, ejja. Mela, qed tħossukom tajjeb Mark, all right? Tajjeb, Claudia, eċitati. Xiftit? Xiftit għax ma nafux se jkun hawn, però żgur li ħansiru nafu ħafna affarijiet li ma konniex nafu dwar il-barokka. Mhux hekk, anke xi praspa li tagħmel il-barokka u xi affarijiet li forsi għamlet dan l-aħħar. Però apparti minn dan ħanilqa' miegħi lil Ġosmar ħanaraw illum x'se jagħmel u fuq kollox għaliex għandna wkoll sorpriża ħelwa f'dar programm tal-Karnival. Merħba lil Ġosmar. Ora xi ġmiel għandna, ara xi ħlew għandna illum, Prinċipessa. Hello, sweetie. X'int nice. Min għandek illum, għajdinna naqra. Fil-fatt dinja Marija, kantanta żgħira, però għalkemm żgħira diġà rrappreżentat il-Malta, barra minn Malta, tkanta b'diversi lingwi, bil-Malti, bl-Ingliż. Vera? Bil-Russu u xek. U bil-Bulgaru wkoll? U bil-Bulgaru, berba lingwi diġà. U vera brava. U fil-fatt l-lum minħabba il-program speċjali tal-Karnival, xtaqna li ikonna waħda mit-talenti żgħar Maltin, upcoming talent, ġifieri promettenti ħafna. Jiena ta' Venezjan il-biss, kif qed tinduna. Venezjan polit. It-taqsek serti, imma insomma. Ejja, dak mhux politiku, huma l-Venezjani u bil-ball gowns. Fil-fatt ħana mill-ikla tajba llum mal-kantanta Georgina għandna intervista esklusiva waqt l-ikla tajba dwar it-tfulija tagħha Georgina, kif kienet meta kienet għadha żgħira u l-Georgina li bbisniha wkoll ta' Venezjana. Ġifieri jibqgħu segwu l-ikla tajba ħalli taraw kif se tkun Georgina proprju waqt l-ikla tajba. Għal din l-intervista esklusiva xi ħadd minnkom però min jieħu sehem fil-kompetizzjoni ta' Facebook tal-Arom itlu hemmhekk fil-Facebook ta' Sibtek, għamlu like u għażlu starter main corso deserta li tixtiequ intom u tirbħu dak ir-rigal propju illum stess. Tajjeb, akkartat ukoll il-taqgħu ma' Ġosmar minn wara l-kwinti ta' xġara fil-Malta Eurovision. Iva għandna filmati esklusivi għalikom. Ħajja Ġosmar, ħanilqa' mill-ewwel xkejkna hawnhekk, ħallek il-mike fidejk, tajjeb, x'ħadd kantalna? Respect. Kemm tajda ħelwa respect. Ħalli fidejk, ħadd kantalna. Sinjuri, applaws kbir lil Marija! Just a
Brava, Proset, kem taf? Thank you. Thank you, kem għandek żmien, fakkarni naqra. 5. Għat għandu 5 snin biss, ġifir immaġinaw di 4 tim oħra, x'se nisimgħu dwarha wkoll. Jiena nixtieqlek proset, tibqa' sejra hekk, naf li l-kant tħobbu ħafna, naf li tħobb tilab it-tennis ukoll. U tilab it-tennis sew, ġifiri għandha ħafna talenti tifla. Ħalli għal il-mami u d-dadi taħħa mela tuħabel il-Mario u il-Natalja, ħalli inkellmu malaj ukoll, fejn sen saqsijom ukoll rigward tefaj. Grazzi Mario u Natalja, li ġiftulna il-dall-anġlu hawnhekk. Isma li, kaddi l-Italja 5 snin imma kif? Ġelu għentom tkantaw x'tagħmel? Lu ma jkunu jridu jisom minnu, ma fimni, mbagħad komplet ħeġġiġa naqra, imma turik li tkun triti u m'hemmx għalfejn toqgħod tisforzhom it-tfal. Juruk minnhom huma. Dik tajba, dik toġobni tfal tisforzawhomx, it-tfal kemm qed naraw ta' żgħira, hawnhekk imma xtriti. Il-bib ġalhomx jagħmlu offert li ma jridux huma, fl-aħħar mill-aħħar se jiddejqu. Mbagħad tgħinhom naqra u jekk ikunu jridu jkomplu, jekk ma jkunux iridu jkomplu terħilhom. U naf li ħadd mur barra minn Malta wkoll ġa marret u ħterġa' żmuru. Jista' sejra l-Belarus kant. Sejra l-Belarus, u tikkompeti. U ħansaqsi wkoll il-Natalja hawnhekk il-moment how do you feel when you see her performance abroad? I will be happy for her. I am excited. All right. Of course. Mela, jindi ringrazzjakom ħafna, naf li l-mommi tisħi wkoll, grazzi li l-kom li kontu maħna, u grazzi kbira wkoll il-Marija Mġiz. Awguri, nerġgħu niltaqgħu miegħek f'sibtek. All right. Applaus kbir lil-Marija u d-daddi tagħha. Grazzi Mario, grazzi Natalja. Mela, ħataqbdu l-bajro, ħatibqa' miegħi, ħatoqgħod miegħi lissa, okej? Ħatoqgħod naqa' miegħi. Mela, ħataqbdu il-bajro malaj, ħalli niffirmaw il-kuntratt flimkien. Anzi, ħammorru ftit riklami, niġu lura, u mbagħad nibdew il-kuntratt u fuq kollox naraw l-isfidi li għandna u l-verità propju għal ħatlif Marella Barokka u l-bib tagħha. Ħankollhom dal-waqt. Lura maħna u għawnek ninsabu lesti mal-Barokka. Għajdli, kollox sew? Xej, għatlek lesta. Lesta, preparata. Biex tiffirmali. Biex tiffirmali. Il-kontratt. Ma biex għalek għatan diħdej għal-Marija unek il-valletta tija illu, mara kemm ħelwa. Ħafna. Mela, għabdu l-pinna għalli tiffirmaw il-kontratt, mux hekk Marija, lele. Mela, ħajfirmaw kontratt. Mela, ħanaqraħulkom li għu kem tafdan il-Barokka. Nafdakum. Mela, jina taħt nifirma l-ċetta da kollu li ser jisir fuqi u solennement imwijat li sanajt il-verita kolla u xejn inqas mill Verita. Verita, emmuma, kullħat tiffirma ħalli niċċekjaw, proset, tajjeb, okej, iffirmajtu, all right, mela, dal-waqt kif għatilkom ħalli niskopru kol il-bib tagħna li għandna hawnhekk magħna manka wkoll x'konnessjoni għandhom mal-Barokka u ħanibdew Marija l-ewwel persuna li ħatibda tilab hija Marija fil-fatt u ħatati l-ewwel sfida li xissa kif drajtuna l-ewwel persuna li ħatintażel se jkollha sfida bil-fors. Ħanaraw min se jażel u min se jażlu d-diretturi tagħna tlaqna ħanibdew l-isfidi tagħna llum waqt. Il-logħba tagħna Verita jew sfida edizzjoni Karnival mal-Barokka. Il-mument ta' suspens. U naraw min? Oh! Ah, my lovely sister. Oh, isek tuħu gost minn qalbek it-tila. Ħafna. Ux! Għax kif qaltila, my lovely sister, mela ħanaraw propju l-ewwel sfida li għandna lik kif għatilkom bil-fors tiħdu sfida. Mela, Marija ħatibda taqra. Ħanaraw xi sfida għandna għal ħatħlif. Lara, rajt, ix isek daqqa kalmajt. Ħadet għataw, liħe. Mela, għalik għand il-peanut butter, trid titfaw fuq imnieħrek u tilaqu, l-ikla tajba. Ġili provajta Marija di. Tħobbu ma' peanut butter. Le, ovvja li le. Tħobbu l-peanut butter. Le, dik il-problema li ma ħobbux. Ma ġili doqtu. Ma jkollok tamela l-sfida. Għax taħmel? Memx ta' applaus l-Lara, għalli tamel l-ewel sfida hu postok. Problema ma laħħax il-sini ma mniħri, ma somma. Ma ndix il-sini raqsek twin. Tittiprova, għandek minuta ċans, tajjeb, il-ħin jitlaq propju issa, tlaqna. Mela, le, stenna, hu paċenzja, stenna. Le għandellek l-eksja, dellek ek, issa jla. Prova tu. Għara Mux ħajja xim. Ma għandix ċans, rajjen ħi. Għandix xaqsu la zaħiri. Prova. Għaxħaqlu għafik. Iktar.
Mux ħajna xil. Le? Le, żgur le. Mela, sekonda, ħajna xilek ekk jemma. Brava, ejja, nexxila, proset! Għax tal-karnival, ta' ejja postok, mela. Għax biex ta' xaqra għara l-min jiġu l-affarijiet, ta' il-sila ximdi toħorġu daqsek fih. ċentimetru, kollox petit għanda. Tistax tgħid għandha l-sena twil. Le, proset, tara l-barokka. Mela, ħalli nkomplu t-tini, verita jew sfida sa xistantkom ċans li tażlu. Oċ bitek l-ewwel sfida? Tipprovat dar? Le, għax ma jinnexxilek. Mela, ħalli nkomplu b'Mark. Mark, ħanibda saqsilijek l-ewwel. Inti il-barokki lek tafa ħafna żmien mhux ħażinu. 15 sena. 15 sena. Ekku. U ġili kellek xtajt magħha pereżempju? Għax, naħseb. Le, fil-fatt. No. Dejjem nitċajta, dejjem. Ma Marija dejjem titċajta. Dik il-kontra, kiena xina jima Marija l-istess, diffiċli. Aha. Mara pozitiva u hekk u imma ġieli kellna momenti seri tagħna, fis-sensi li l-ħajja. Ġifieri pereżempju bħalma f'momenti ta' diqa Mark jieħu l-ewwel biex jiġi jisimak. U fikri dik napprezza ħafna fih. Dik hemm min isaqsik mara x'anka jiena meta kun jafu l-ħajkol il-barokka miegħi kulħadd tgħidilha ħalli tkellimna fuq il-pożittività, imma jekk filix ilek iġġiba għax jien sfortunatament ħanajt inkun b'ħafna pożittiv, però ġieli nista' d-dinja ma jħallukx. Imma kif jirnexxilek xorta waħda? Le, jien niġġildilha, pereżempju. Għattu messaġġ żgħir tanka f'dal-programm. Le, pereżempju llum jiena ġejt hawn mhux ħaniddeq ngħid ma niflaħx. Ekku. Però Nikkonfermaw il-prova titkun fissija meta jkollok l-isfida, mhux meta tkun kollox miexa ħarir, għax il-ħajja ekki. U fil-fatt nixtieq nħu spunt minn bravissimi proġett tagħna. Ekku, kont se nitkellem fuq aktar tard. U ta' Ġosmar u ta' Ġosett, illi aħna rridu isna bħal meta tinħassel kuljum. Aħna kuljum ninħasslu biex ninħasslu mill-ħimiġ u l-istess il-ħajja dik id-doża ta' pożittività li tgħid leru mrid nerġa' nqum u niġġildilha. Fimt? Dik importanti li niftakruha kuljum. Ekku, fil-fatt aħna grazzi għal Marija qegħdin immorru jien Ġosmar u Ġosett, qegħdin immorru nduru l-iskejjel u qed nagħtu messaġġ ta' pożittività u jiena hawnhekk pubblikament ngħidlek għax ħafna hekk niltaqa' ħafna studenti tfal ġieli barra inti ġejt l-iskola tagħna. Nuħu gost għaliex dawk il-ftit ħin li qed inqattaw qed nuħu ħafna lura jien tiskanta. Qed nagħti lilhom għax qed inkellimhom fuq affarijiet pożittivi, però qed nuħu ħafna lura għaliex li tiltaqa' ma' tfal li jkellmuk it-tfal li tara anke ġieli ċertu problemi qas timmaġinhom daw it-tfal tiskanta dik id-doża żgħira dik il-ftit żgħira tagħmelhom effett kbir. Grazzi Marija, ħalli nkomplu bil-verità u sfida darba jmissu Mark, tajjeb, Mark Howard u fil-fatt ħanaraw il-min se nagħtu il-verità u sfida. Tlaqna. Jista' jkun toħod l-barokka, jista' jkun teġa' tiġi lara. F'dal-programm tal-Karnival kollox hu possibbli. Naraw min? Caroline! All right, Caroline. Fil-fatt illum kif qed taraw ukoll għandna il-Cowgirls u għandna l-Pirati. Ilbisa Mark, ilbisa. Bil-kontra. U għandna l-Pirati għaw, ġifieri l-irġiel ta' Pirata u nista' Cowgirls. Nixtieq grazzi ħafna lil Tallira Plus Jumbo Store ukoll talli jagħtina wkoll daw l-aċċessorji wkoll Karnival insibuhom dejjem tajnuna. Grazzi lis-Sur Santo lit-tim kollu. X'ħan għażlu ħi? Sfida, proset, mawx għalik għal l-sfida li nkomplu u l-sfida għalik tajt xi ħaġa hekk. Għandek minuta ċans biex tikkonvinċi lin-nies jixtru il-flok li għandek fuqek bħalissa isek qed tagħmel teleshopping. Importanti semmi ġdittu semmi xejn, all right? Tajjeb. Ejja hawnhekk, għandek preparata, għandek minuta ċans, għandek da, ġifieri. Libsa għal da. Tajjeb, iġġalhom li jixtru. Mela fidejk, ħares dik il-kamra. Semmi li ġditt importanti. Ta' fidejk. Teleshopping ma' Caroline. Mela, importanti li tażlu dal-top għax għandu materjal jiżlo u vera materjal ħafif, materjal li mhux ħajdejqek għax anke tkun tista' tiċċaqlaq sew m'inti okkupata. Tħossok pulita meta tilbsu u il-fatt li you feel light ittik dak il-ċertu emozzjoni sabiħa. Bħala kulur sabiħ ukoll għax ma tista' tqabbel kollox miegħu, ġifri jmur ma' kollox iktar u iktar għandek tażel dat-top.
U jaħbilek naqra difetti li importanti. Lallu. Proset, ejja, ma dala 7 sekondi ma proset. Eba għali. Taf oġbitni li jizloq. Li jisna. Għalfej ma li jizloq. Għax materjal jizlo ma jaqbaċ tniet. Tħossu aħjar, proset, postok. Għada jċemplu. Għada ħajċemplu l tele-shopping. Mela, ħalli bda nismu minnatkom mela Marija, l-axħar praspura li għamiltu, bat l-oħrajn ħalli għajdu praspura li għamlu miegħek. L-aħħar praspura li għamilt il-Marija. Marija. Għax ikolli wis. Mela, u waħda minn dawk li niftakar kont għadni xara banku għajt fuq tal-kamera. U n-nies ftaqqa waħda raw ċappa safra. U għalu da xġara u raw il-kamera titċaqla kont jien. U għasnej, l qed naqra l-aħbarijiet u għad flokket najt, per eżempju, association. Association? U ġara mbagħad qed tjajtu. Le, xa titjajnija kienet live. Kont live. Darboħra niftakar meta kont l-RTK, dak kellna kuritur enormi, sakemm tasal mill-kamra tal-aħbarijiet sal-studio, u l-printer waqaf li. U għattej, hejja, print, jaw kien dak ta' dot matrix. U għat, hejja, l-offsenar. U ġrejta. U sa' kew wasalt, ovvjament, un-bat, għamilt, iselmilkom, jiena Marija Muscat, nil-għakom. Rajtom ek fuq il-radio. Tatlu għal il-mike. Għax ma flaħċ naqra iktar. Kodla nifs. U metta tinfaqat itħaw, Isma, nafli. Iktar moment serju, per eżempju ċaġa solenni, nfaqat itħaw. Nfaqat itħajek, tiġik naturali. Isma, kurzi ta' zaħira ma laqqa ma nsaqsi l-oħrajn, ġili ġratlek per eżempju, xmux bdejt nara filmat ukoll. Tkun da barra per eżempju, tatja jinnaf xaħġa live, link, u jaddi xaħat jow xejjillek. Mella. Jew jitħaq biex iċer tal-familja ġili ġrablek. Le, mux jek, nkun edha nagħmel live link. U darba minnom niftakar gwarda manġat ma ninsija viċin il-PBS. Ikun hemm raġel għadli hekk, yes, you can do it, baby. Jitma l-laħbija beda. U jiena rrit niprofa nikkonċentra, u. Bat wara morta li, ġifiri. Għattilu you can do it, baby, x'vera għamiltlu. L-faġina. X'għamiltlu? Le, ġbittu naqqa minn widnieħu. All right. Morta li, ma flaħċu. Mela du sissa juġaħudni. Mela, Mark. Prospura fej titul Marija. Mela. Jnajti verita, konet niprofa nasib. Il-iktar ħaġa nasib niftakar, imma ma nafx jekk hija tajba li nsemmija. Xi ħaġa banali. Meta konna coffee shop u il-waiter kien jismu Jesus. U ngħid il-cappuccino minn Jesus u bajt għaddej lallu kemm qed inħossni guilty li saqsejt il-Jesus għal-cappuccino. U għamilna xi 5-10 minutes. Kien jismu Jesus. Beda Jesus. qisu jisti għax qisu beda jasib. Ħassejt nara. Kont qatt ma smajt isem I mean. Kien Spanjol, kien. Xbedla kissa ħajnduni, all right, ok. Claudia? Praspar, ma tantx niftakar, jena ili naf il-Marija minn dukelli, mux ħanajt minn dukelli, insomma. Kanna 16 sena naħseb. Sixth form. Konna sixth form fl-imkien u niftakar l-għal darba li veru ekka minna ħbib, konna għat namlu show, konna għat norganizġa dak iż-żmien kienet kanta Marija, insomma, u tielet kanta l-Carmen, il-ħabanera niftakar, u ħassa ħażin Marija. Kulħadd idur magħha, panic, kulħadd idqax kienet here on stage within 3 minutes. Xinadni la Marija, issa fil-kas naqbżuk tinkwetax, issa nkomplu bil-programm, u mbagħad tidħol iktar ta' xined, okej, jiena rajt għaddili. Għamet, kantat, issa mexi, u daħlet hekk. She's a fighter. Marija ek. Mela, Caroline? Konna Londra u konna t-namlu dal-video tal-ju. Tajdrom inti il-makeup artist. Makeup artist, ta' Marija. U inni. Toilet t-tispiegħala. Ħaditla fid-detta. Makeup artist. U konna f'Westminster. Taħt Westminster Public toilets. U għadna memx tamel, we have to do it there, għax like kienem il-bar tu kesħa. U tħanna nizdiħlin, aħna fil-roknat niprofaw namlu l-make-up, ifem, vera tħaqnax. Dak il-ħin kienet vera spontanja. Le, waqt li għet jiġbdunna l-music video, da jaħsbuk xi Beyoncé u fil-Twisted Bridge. Kulħadd ġej għal-firem u jistaqsi tad-daħ kienet. Ġisfiċċajt għamil tal-make-up ġo public toilet. Public toilets. Daryl? Xej speċjali, niftakar waħda l-axħar kella photoshoot Marija, deċidit biex tagħmel xarat il-lix. Xinti tagħmel li xari, U Daryl jiġi ma fxekattilkomx l-ewwel jiġi l-arus tal-ara li hija oħt il-barokka. Jien ma tarġi biex nagħmel dawl families inħawwa, ma seftemtuni.
U wasanna ftit minuti qabel il-photoshoot u ġita l-fotografer għal li xara mux tajjeb li tikun fin-nokli wara argument sħiħ kena nqogħdu nirranġaw ta' malaj u naġlu Marija ovvjament. Ma kienx kontenta xiditu fil-lix mux fil-nokli. Abżitila. Abżitila. Ovvjament. Ma kellu raġunu tu Għambat kelli raġuni. Kellu raġunu. Lara, Jiena. kelkom ħafna. Kellna Waħda ħafna, ma minnhom? qed nipprova niftakar waħda mill-passat ħafna mill-rakkonti li kienet tirrakkunta li jiġifieri, kienet għadha studenta, kienet għadha tmur l-iskola, kienet tmur sixth form. Eħe, u darba insomma meta talat fuq tal-linja, tiġbet il-ħabel ta' tal-linja biex tipprova biex twaqqaf tal-linja fl-istage u tant kemm ġibdita qatatilu għax ma setax U għamletek rajin ara. Niftakarhom dok tal-ħabelijiet. Jien ġili mhux suppost tajda, ġili kont indoqqa pereżempju qed nagħmel hekk. Kont inkun sejn l-iskola, joqgħod jaqaf xejn. Xajta lajt. U kelli oħra fuq tal-linja, ħaskos kbir tal-linja u għajt fuq raġel xie, naqra tiltu. Bis-serje tal-orda raġel serje. Għamilt mela jint. Għamilt fuq tal-linja. Issa ħalli tolbok tajt li persuna waħda, alright, minn daw kollha, ovvjament ikollok tażel issa, li hawnhekk qed nilabu. L-iktar praspura li joġbitek minn daw kollha, l-iktar rakkont li joġbok minnhom kollha, persuna waħda biss. Lara. Loħtok ħatażel. Alright, mela da Lara, ta' tal-linja u għalek Lara, ħantuk food pack grazzi lil James Caterers. Thank you. Alright, għal-karnival. Tajepek, ħalli tuqgħod tiċċelebra wkoll karnival grazzi ħafna James Caterers u l-tim kollu. Mela, għandi hawnhekk tifla kwieta, kellhom bżonn it-tfal kienu kollha bħala. Għandi l-Marija hawnhekk ukoll għandi l-Barokka hawnhekk, mela li ħatamlu għandkom il-board, ħalli tiktbu għandkom il-menu ta' Turel del Nonno, l-abbonat ta' Turel del Nonno, u ħalli tiktbu żewġ platti li fihom iż-żebbuċ. Tlaqna issa l-ingredient prinċipali huwa żebbuċ u ħanaraw min se jaqta' dawk iż-żewġ platti li se jikteb huma żewġ platti li għandi miktubin hawnhekk jiena nistennew naraw. Tħobb tikol Marija inti? Xi tħobb tikol għajdu naqra? Kellem fuqha wara. Xi tħobb? Meatballs. Meatballs tħobb anke nħobbhom dawk. Tħobbhom bit-salsa il-meatballs? Jew waħedhom? Kollhom bil-pasta. Tikollhom bil-pasta qed naqra ta' xi ma nismax. Bil-pasta tikollhom? Tajjeb, jiena nħobbhom ukoll. Imma qed naraw hawnhekk huwa akwitt perfett. Meta jidħol li ġeneralment hekk jiġri, però il-biċċa kbira meta niġu biex niklu, mhux biex nażlu. Għażlu li żewġ platti fadalkom 20 sekonda, ġifieri mhux li fadal ħafna ħin. Importanti li tħaffu, ħalli naraw minn ser nixxielu jaqta' dawk iż-żewġ platti li għandi propju jiena hawnhekk. Marija d-dejja. Jiena vera nammirakom, ta' tilabu dil-logħba, x'jiena kan niġi biex nażel platt ġi nindu mad-dej. Mela, skada l-ħin, ħanibda minn Claudia Urino b'Aurilna, please, ħalli naraw x'għandek miktub, mela, għajdomna mozzarella. Mozzarella di bufala salad u fried octopus and wine and garlic. Zomma hekk, Mark. Għal 4 stagione e penne għal 4 pomodori. Marija. Disastru x'waħda rnexxi li nagħmel open focaccia. Nixtieq tagħmel waħda waqqajt kollox. Helwa wisqla twaqqaf affarijiet. Mela, in-naħa l-oħra Lara. Kif ta' fuq il-karta, sorry, ma' open focaccia u capricciosa ktibt jiena. Suppost tibtem hekk, imma żomma. Mela żommu hekk ħalli narawhom. Ħalli capricciosa. Kif tibqa' inti? Jiena ktibt open focaccia u 4 stagioni. All right. L-istess pallara, open focaccia u capricciosa. Bil-bajrok tiftu, right, suppost kellek il-market. Mela fil-fatt kienu mozzarella di bufala salad u fried octopus in wine and garlic u erbaħt ir-rigal nat labata Turel Nonno propju Claudia! Proset! Intu applaus! Mela aħna f'se nagħmlu Marija, ħambur ftit riklami, wara riklami eżatt, ħalli nkomplu aktar verità u sfida, ħalli għanna u kol xi sorpriżi u tinsewx dal-waqt Iva esklusivament se nurukom tim tagħna kien wara l-kwinti tal-Malta Eurovision u ħanurukom x'ġara dakinhar u ħafna filmati li qatt ma rajtu għalhekk ħanurukom waqt sibtek dawl filmati minn ftit ieħor minn wara l-kwinti tal-Eurovision. Bqgħu magħna. Lura Mara, kieku tafu x'konfużjoni kelli, sa sakemm għax għandi l-Marija żgħira u Marija l-kbira, la biex għajattilhom it-tnej. Qed tuħu gost miegħi Marija l-ewwel nett? Żgur, orret, nagħmilek hekk ħabba l-mike. Ħanilagħbu l-logħba tal-pizza Petrus ma' la Barokka. Jej. All right, preparata. Mela, jitla l-ħin issa, għandi l-pizza hawnhekk u tittaq ta' ingredient
milli aħna, ovvjament fi ħafna ingredienti, ma wieħed għażilni aħna, okej, fidejk, bil-mod, bil-affetti ta' bil-mod, ejja. Għax taħseb kont nikdimlek subaj. Tibżax, blek nissaqtu subajja, xan ma kdimtulix. Ħadd ikdim li subajja kienet. Għajt inti għam iż-żebbuċ. Proset, imma mux dak U tuna. Tuna, Ma proset! t-tittiri bit-ċoħra tal-liqtajta. Mela, t-tnoqt nitmaħħilek, Mela, alright, skada l-ħir, bil-mod, ħan neħħilek il-skarfa u il-blindfold, sekonda xandri tal-makeup itħares li ħallejtom l-emmek għajnija tajjeb. Mela, titja, kompli. Mux ħal-id-dejja. Lele, u għalik għanna pizza par-baked. Thank you. U batta mela meta trid inti għażilili għandek margherita, maltija, Mintajt tuna, il-verita. capricciosa. Rajt nizaqqi madari. U tħassartni minn daw kolla. U rajtek naqqa ma tiflax Naqmallu trita u allura. Ħanikol, ħanaddu. Lajd li tuna, capricciosa, margherita, Capricciosa. maltija. Capricciosa, pizza Petrus hija propju alla barokka u postok issa ħalli nkomplu hija miegħi Marija, mbagħad taqsmu l-pizza bejnietkom, mela ħalli nkomplu għaddejjin, infakkarkom minn hawn ftit ieħor għandna filmati esklusivi ta' ġara minn wara l-kwinti tal-Malta Eurovision għalikom bista settek aħna kellna l-kru tagħna propju hemmhekk u sanurkom x'ġara u anke wkoll kif sar il-festival minn wara l-kwinti propju tal-Malta Eurovision. Għalhekk nixtieq nifraħu wkoll it-tim kollu tal-PBS tax-xogħol tagħhom. Grazzi kbira lill-Chief Executive ukoll lil John Bandi u t-tim kollu tal-PBS. Mela, ħankomplu bi Claudia. Claudia, ħanaraw min se jagħti min se jieħu anzi l-verità jew sfida minn għandek. Tlaqna. Titlaq il-mużika tas-suspans. U nistennew naraw. U għandkom ċans li tażlu jekk hux verità jew sfida u din id-darba miss illi Claudia. Daryl! Okay. Xtieħu, Daryl? Sfida. Taqna sfida. Karnival, sfida, qralu Claudia ħalli naraw naqra x'għandek, inħaffu malajr. Inti l-lejla sejjer Boogie Night, għandek minuta ċans biex titrasforma ruħek f'persuna ta' 70s. Boogie, top boogie, Okay. let's boogie. Mela, mura malaj, ħalli libsu lek parrokka u nitfawk. Sew, mela, ġili mortu Boogie Night. Ja, ma. Skallibsu kif għalek, Marija. Helma, wis, ta' t-tħoma, u. Prespur oħra di. Vera, ammetti, il-problema miegħek hija għadix inti għattitu tkunu tafu li kelli problema b'dal programm meta għattu li ġib 5 tiħbieb. Tnej minnhom huwa intu ġożmar. Muxek, ma nafx nilabu miegħek. Ekku. Boogie Night, xajdu li Boogie Night? Jien darba mort Boogie Night u vera konti għadsew, Ġili mortu? 80s. Ma mort, qatt ma kelli l-opportunità li mor, ma nixtieq immur. Illum ħatara la rusek, forsi titħajja. Tajjeb, mela, mur iċċekkeli waħdek kux lest, Marija, jidlek kux lest joli ħalli naraw, mela jidli naqra, mwara. Lest, tal-bugi preparat, all right, okay, tajjeb, mela, ejjalaw, ħalli morru Boogie Night. Taf x'jagħmlu l-Boogie Night? Joqgħdu jisfnu hekk tal-80s. Ta' nisfnu magħhom. Mela, nilqgħu magħna lil Daryl illi preparatu lest għal Boogie Night tal-lejla. Tlaqna! Murmija, huda. Isa, hey. Kif qed insewu? Ekk jagħmlu Boogie Night. Saqajkom, hekk. Għax hekk kienu qabel, u mbagħad waħda fuq. Fuq. Bravi, proset! Mela, dik il-parrokka isek. Tafuhom il-kuġi di kampanja? Eżatt, Isek dak, anima mia, isek dak, eżatt. Issi Madonna. Mela, muħu postok qabel parrokka lissa, aħna ħankunu magħkom. Minn hawn ftit sekondi oħrajn u Marija ħalli nerġgħu niġu fejn għandna ħafna iktar sfidi Marija. Qed tuħu gost?
dik la, għattuħu għos, jitnuħu għos bi-kumpanija tijak, u ta'kom għaw maħna, għalix minnu ftit ieħor għanna aktar sfidi, għannidi minnu fiħu kol il-kompetizjoni ta' bata, kull ma tudu tamlu, itlu fil-pagġna ta' Sibtek fuq Facebook u għazlu iż-żarbun li libes jien illum, u rajt xħarġina għallat. Mela dan u żarbun, ok, li libes jien illum, u xaħat minnkom jista' jerbaħ żarbun għallat tijaw, grazzi l-bata, u tinsawx ukoll kompetizjoni oħra dik ta' Karpiza, itlu għamlu like fuq ritratt ta' Karpiza li sibu fil-pagġna Sibtek fuq Facebook u tistaw terpu kol il-basket iffirmat minn Penelope Cruz. Dak jista' jkun tagħkom grazzi lil Karpiza u nfakkarkom ir-rigali kollha aħna nħabbruhom issa fl-ewwel Sibt ta' Marzu. Ibqgħu magħna għandi messaġġ promozjonali għalikom u mbagħad għandna l-moda u nerġgħu niġu lura ma' La Barocca and Friends. Ibqgħu hemm. Lura maħna, jiena u Marija u La Barocca u l-ħbib tagħha u l-familjari. Insomma, l-lum għedin tali ta' sewta tal-program tal-karnival. Ma ta' sejtkom xaħġa, tħobbuh il-karnival? Jien Iva. Tħobbu ħafna? Ħafna. Speċjalment nħu pjaċir immur ġo xi maħżen u nara l-karwat jinbena u b'xogħol għandi dik l-opportunità wkoll. Xi ġmielu? Nħobbu ħafna. Nixtiequ ngħidu grazzi l daw kollha minn hawnhekk illi bis-saħħa tagħhom jista' jitla l-karnival f'Malta u anke wkoll f'Għawdex il dawk li ħadmu tal-produzzjoni tal-karnival. Jiena għamilt sentejn isfem fil-pjazza, ġi nafx ġifieri konna ilna nitalmu dik li nimmissi ħafna, konna biex nitalmu żifna minn xi għawissu nibdew. Lallu. Jien nixtieq xi darba jkolli karru wkoll. Bismek. Mela, ħirġa hekk minn fuq. Jaf, mela, ngħidu għal sena oħra tagħmlu xi karru bla barokka, ġifieri. Rridu jaħlu karta pesta u kartonċi u gazzetti. Lema, dak tkun fuq u nagħti xejjed. Eżatt. Mela, ħalli nkomplu aktar verità u sfidi darba ħan li naddu fuq kuġuna di kampanja fuq Daryl, ħanaraw Daryl min se jagħżel direttur tagħna biex jagħti l-verità u sfida. All right, tlaqna. Xinċekċek illum. Mela, ħanaraw min? Fidej għandu l-envelopes tal-verità jew sfida u l-persuna ħat intażel ja propju Claudia. All right. Laqas jimma nkun naf u mela. Vera, x'ħan għażlu? De. Il-karnival tajjeb u mela. Sfida, applaus lil Claudia li għażlet sfida. Issa l-sfida hija propju din. Mela, trid iċċempel Peppi Azzopardi u tgħidlu biex jaqta' naqa' xaru għax kibirlu issa. Mela, fimtuħ sew, trid iċċempel lil Peppi Azzopardi li ma jafx li ħanġemplulu u trid ta' parsinti telespettatriċi, all right? Hello? Hello, Peppi. Peppi, jiena nsegwik ħafna fuq xarabank imma għandek problema ta' għandek bżonn taqta' dak ix-xar. Min inti pris? Jiena telespettatriċi tiegħek. Insegwik ħafna Peppi ta' ma m'għadekx toġobni kif inti b'xarek twil. Tittaqtalu ftit. Imma ma tistax tgħidli min inti ġifieri. U mhux importanti min jiena, mhux l-importanti li jiena x'nixtieqlek il-ġitu, nixtieqek tidher tajjeb. Ejja, ma kif qed tgħidha speċi. Qed jitwallek ħafna, Peppi. X'inhu? Kont iktar gustus qabel? Ejja, ma ġifieri jekk inti tixtieq il-ġida, ma tix tgħidli xi spek taħtarijiet da. Hello? Hello? Jekk inti tixtieq il-ġid. Għalfejn ma tix tgħidli xi spek, inti mhux qed tiċċempel li teddidni b'xi ħaġa jew hekk, mhux hekk? Le. Jien jisimni Rita. Rita jisimni. Rita? Iva, Rita. Jaw ġieli ġejġo xarabank. Jista' jkun, ta' iwa ġejt ħafna drabi fl-udjenza. Għax l-eħni qed isniet nafu ma tgħidlix fejn nafu. Tkellimt ġifieri ġieli tkellimt xarabank jew. Ġieli għetlek xi kelma, Iva. U xi kienu suġġetti jew. U daqskemm kien hemm, daqskemm kellek programmi tajbin. Ifhimni di ta' xahri. Le biex inkun onesti jieri. Speċi dej ma tafx kif mhux noħu għalija ta' ma taf kif. U le mhux hekk, imma aħna nafu li inti dejjem tkun trid tidher tajjeb u hekk hu. U jiena qisni ħassejt li għandi ngħidlek.
Issa qed inxebtek ma' xi ħadd, ma nistax nimmaġina minn int. Qed nipprova nipplejak u ma nistax nimmaġina minn inti. Ma nistax nimmaġina minn inti. Imma mhux importanti li tkun taf kif jiena. Mhux importanti. Inti jekk qed tħossu naqra twil xarek mhux kemm taqtalu ftit. Ma sorry ta' sinjura, ġiviri sabi rispet kollu, mux ġiviri għax t-tellaħħomni biex nejdlek. Ġiviri ċempilli, ma tajdlix minn inti, toqt tajdli kif naqta xari għal inti xtindaħal, kif namel xari u ma namel, rispet kollu, jek inti bħu. Le, da pariru, mux għet nindaħal. Għajdli, inti, għalli jistajkun inti mittix forse xaħal dreser u tibtitħol sponsoru. Le, minn sponsor jena, minn sponsor, nħu pjaċir narak, Peppi. Mallura, inti qed tgħidli li tiġi ġo xaraba, ġifieri ma tiddejax tidher, però ma tistax tgħidli minn hekk. Le, ma nkunx jiena fl-udjenza nkun. Narak biss. Jiena qed inħoss li inti nafek jien leħnek. Hekk speċi ma niftax nisplejsjak, imma għandi memorja kbira jien niftakar il-kull min inkun kellimt u l-kull ma min intqajt. U nħoss jien intqajt miegħek. Jista' jkun rajtni jena u diħla jew hekk u fil-programm. Jista' jkun, ma tax fejt imur ma minn intqajt. Le, inti jista' jkun tiftakarni jiena niftakrek għax inti popolari. Le, naf, imma jiena niftakrek tiġi nitkellmu fit-tul qabel il-programm għas nkun nista' kellem il-ħadd għax ikolli aptit. Imma jien niftakar li inti kellimtek li kellimtek l-office jew xi ħaġek li ġejt l-office. Xi darba ġejt l-office jew hekk. Inti tkanta jaw. Le, ma nkantax. Għax, ma nafx jek, u insomma. Anyway, jiena fuq xari, nirringrazzjak jekk inti ġenwina. Pero qed niddubita kemm inti ġenwina. Li toqgħod iċċempi li ma tix tgħidli x'ismek. Jien naħseb mhux vera jismek Rita. U naf għal xi qed ngħidlek hekk għax inti meta tgħidlek x'ismek, domt 2 sekondi biex tgħidli x'ismek. Bniedem li tgħidlu x'ismek ma jaħsibix għax ikun jafu. Inti qatt taħseb tivvintaħ. Inti ġifieri qed tkun falsa u qed tgħidli li jismek Rita meta Rita ma jismekx. Peppi! Din hija ċajta. U qed inċemplulek minn fuq sibtek. Isma' għalli jista' jkun inti mhux magri, no? Iva! Għajdila Peppi, għalix fil-fat, ta' minn najdu għax kien ħat iġġenna u iċċawnek. Peppi, għajdila naqra inti. Dik magri, kienet ġit l-offiċju tkellimni. U iċċajta mux fuq kienet, imma jien fuqa, jien kon naf li. Fil-pat Peppi kien jaffa, provu għamlu ċajta li l-ek, frasi. Għax bdej taqbat maħħa tipo wicċa miskina tħassarta. Ikollu se najdlu. Imma issa laqt nitkellem, nixtieq ngħidilha kemm għandha tifla brava. Ħafna. Għandha tifla taf skanta u kemm għandha tifla għandha karattru umili u ġenwina. Grazzi Peppi. Grazzi ħafna ħallu tkompli tagħmel xogħolek fil-fatt. Ringrazzjaw ħafna Peppi segwina, allura bil-fors qed ikun jafu aħna ċajta nagħmlu għalilek naf li bħalissa tħawat. Imma bil-verità kienet ħadd iġġennen tipo imma ngħidlu ħajħodha ħażin. Mela, applaws kbir oħra lil Claudia li għamlitu tajjeb ukoll, Isma' li semmejna x'lor forsi ma kienx magħna, però ma tħallniex fiha sew, fil-fatt Claudia Magrin hija l-Om Kristina Magrin illi irrappreżentatna fil-Junior Eurovision Song Contest propju f'Novembru li għadda u għalhekk bekk alla Peppi inaugura lit-tifla tiegħek u vera għandek tifla b'vuċi sabiħa. Għandek tifla li għamlitilna wkoll ħafna unuri u ejja nfakrukom naqra il-performance ta' Kristina fil-Junior Eurovision Song Contest. Naraw flimkien. We'll keep moving on, together we're strong, that's what friends are for, after all. When something to get hurt, I will never let you down, I'll be your parachute, yeah, I'll take care of you, till you reach the ground, so you will safe and sound, I'll be your parachute, and I'll be there for you.
Prosa il-mamli taħħa u id-dadi u koll. Isma rajna l-ġunja, tixtieq tmur xi darba l-ġunja? Tkellaj, tkellem ma jgħetax ma jisimawx. Iwa. Tixtieq tmur? Ma tixtibu xi darba żgur. Għatanda 5 snin, u xi darba żgur ħatmur l-ġunja. Min jaf xlibsa jkollok dakinhar, nistennew naraw. Mela, ħana ħammorru biex niltaqgħu ma' Dr. Frank u għodu attenti għal dak kollu li sejja Dr. Frank għax saqsi mistoqsija xi ħadd minnkom biex imbagħad wara naraw min serbaħ ukoll ir-rigal lilna likom. Dr. Frank, fidejk. Nsellimlek Ryan. Illum ħanitkellmu fuq suġġett interessanti. X'inhi d-differenza bejn il-Botox u l-filler? Ħafna nies iħawduhom ma' xulxin, imma hemm differenza kbira bejniethom. Nibdew bil-Botox. Il-Botox, il-botulinum toxin, huwa mediċina li tintuża biex traqqat il-masil, ġifieri tirrilassa il-masil. Il-Botox ma jintużax biss għat-trattament ta' tikmix għażbuħija, imma wkoll jintuża fuq problemi medikali bħal huma fissures, bħal huma problemi fil-pajpijiet, fil-pajp tal-ikel, l-osophagus, problemi fil-bużieqa tal-pipi, problemi ta' għajnejn, ġifieri hemm ħafna użu minn barra ovvjament l-użu fi żbuħija fejn ineħħi t-tikmix ta' fuq il-moħħ madwar l-għajnejn, jista' jintuża wkoll biex tnaqqas il-gum smile fejn jidher l-aħmar ta' fuq is-snien. Imbagħad hemm il-filler. Il-filler hija fil-kelma nnifisha biex timla tufill. Allura hemm ħafna fillers differenti, tibda mill-hyaluronic acid, hydroxyapatite, calcium hydroxyapatite, u tista' wkoll tuża il-filler naturali li huwa x-xaħam tiegħek stess. Fejn inti tieħu x-xaħam minn parti ta' ġisem u titfaħħa tista' tagħmlu fil-wiċċ biex tnaqqas tagħti il-volum fil-wiċċ, tista' tagħmlu fil-bast tiegħek fis-sider, tista' tagħmlu fil-warrani biex ikun hemm enhancement tipo alla Kardashian. Ġifieri id-differenza bejniethom huwa wieħed li jimla u l-ieħor jirrilassa l-muscles. Huma tip ta' terapija li ħafna drabi jiġu kombinati ma' xulxin għax wieħed jgħin il-ieħor. Imma wieħed huwa mediċina u l-ieħor huwa biex jimla. Insellimlek Ryan, grazzi. Grazzi lek Dr. Frank u ħansaqsi mistoqsija lil Caroline li kienet attenta. Mela, x'kulur kienet il-mousemet ta' Dr. Frank? Fejqet il-mouse? Ma kontx daqshekk attenta tal-mouse. Tal-computer. Ħamra. ħamra, proset! Kont attent imma fejni, kienet ħamra u inti għandek food pack bl-ikel, grazzi lil James Caterers. Alright, grazzi ħafna James Caterers ukoll li jagħtina l-ikel għall-personajiet u l-bib tagħna li konna hawnhekk. X'inhi? Filler. Biex niġiqsni Kim Kardashian. Filler, ma inti għandek kuċċa kollha jbirku m'għandek bżonn tagħmel filler, dawk xi jinżillhom. Le, fil-patata. Alright. Ħatamlu filler. Mela, ħalli nagħbu l-logħba tal-Kazamija, hija ħdejja Marija, ħalli naraw min seħab il-logħba, hija ħdejja Klawdja, ħatlab il-logħba Klawdja li ħatamel huwa dan. Mela, ħaleqetu l-Marija hawnhekk, mela Marija, inti li mbagħad li tittamel, jekk tażel lilek Klawdja, titturi il-prodott li għandek hawnhekk. Klawdja tħarislaw. Sorry tgħidkom dar iżommu da fidejk, ta' oħroġ hawnhekk, Klawdja. Mela, kemm tollih? Ersaqlaw. Alright, mela qod hawnhekk ħatilha bil-logħba inti inżel misfel, mela għandek minuta ċans, naqdu l-par tajjeb. Mela għażel lill-persuni għandek hemmhekk u jollu l-prodott minn wara. Okej, ħaris, tlaqna, ibda. Marija. Marija li ma waħda? Il-barokka. Il-barokka li x'għandek il-barokka għandha tolji polvere, Kazamija, okej? Alright, Lara. Lara, oħt il-barokka għanda il-leda kuwa biex taħsel platti. Mark. Mela, Mark, ħanaraw Mark xandu. Mark għandu il-floor wash biex jaħsel l-art. U Lara għanda? Lara, nerġgħu naraw xanda Lara. Lara għanda għadnilek l-ewwel le biex taħsel platti. Daryl. Mela, morru fuq Daryl. U Daryl għandu l-window cleaner Kazamija. Marija Zajra. Marija Zajra, ħanaraw Marija Zajra ċanda, imma la fejn l-window cleaner u kol proset. U erbaħt il-prodotti Kazamija. Jena xek tiftaħom kolla, Dawkum ma tijak, mela, grazzi ħafna Marija. Inti għandek il-prodotti Kazamija, tfuq mwara tara, inti kellek trebbaħa Marija. Mela, ħalli naraw, ħalli nkomplu għaddejjin fil-fat din id-darba s-sajmis Caroline u xek, illi taħt il-verita jew sfida lil naraw fl-imkien. Min jafek għanni xċajt oħra?
Naraw min? Fil-fatt, jista' jkun nerġa' xi ħadd li ġaġi, nerġa' ngħidilkom. Mark Harwood! Illum wara kif ġibnik, tal-karnival. Naf li tħobbu ħafna l-karnival. Tiġa naf s-naħzel. Senażel. Għax nasib iktar sejf mill-sfida. Uwejja. Wejja. Xtajdu l-uwejja, xtajdu l Kulħadd sfida għażel. X'taħseb Mari? Ma nafx, ma rridx nikkonvinċi għax faħar mill-aħħar lażat tiegħek. Ħallu fidej Marija, x'jaħseb li għażel sfida jew verità? Sfida. Sfida għartlek Marija, ġifieri. X'tagħmel? Laqartlek Marija sfida, nun fidejha. Mela sfida ħajkolli għażel. Ħa naraw l-sfida tiegħek x'inhi? Għandek ġo. Għandek ġo? Dejjem għandi l-ġo. Mela, Dejjem għandu ġo. ħatoġbok. Mela tajjeb. Trid tiekol 4 cupcakes f'minuta biss. Mhux problem. Stenna waħda. Mhux problem. Ejja, tajba. X'inhi Marija? Marija għax li tajjeb. Minuta tikol il-cupcakes, għandek 4 cupcakes. Għandek ftit ilma? Mela, le, ntuk il-ma wara ma importanx. Professional, I mean. Tobbom il-cupcakes, int mar. Mela mbagħad nagħtu cupcakes ukoll il-Marija, ta' mhux tikol il b'daqqa bħal da. Ta' anke t-tob it-tfal tagħmlu wix kif ħajmel Mark issa. Preparat? Mela, Mark jieħu postu hemmhekk ħalli naraw isma' li fil-każ anke tieħu gidma sew minnu għax biex tikol 4 minuta. Il-ħin jitlaq propju issa tlaqna! U kemm huwa Halloween għax kien ħobb il-kokki. Qegħdin bil-kokka. Bil-kokka? Ara xieħlew. Ejja, ħafif għax minuta għandek. Igdem. Ġibulu l-ilma mill-ewwel. Isa, hej. Fadli. Veru tajbin. Għaddejt, mela għandek. Tittinna xilek tikolom, jek ma tikolomx. Ma nipprova. Prova. Diffiċli, fil-verità, diffiċli ħafna. Dal-waqt ħan il-taqaw ma' aktar nis mill-drama Sada Stretta fi ħanrukom ukoll xena esklusiva u xieġi wara l-kwinti u tinsewx ukoll ta' xieġi wara l-kwinti tal-mol ta' Eurovision. Ejja ġar sekond, ma rnexxilekx ta' tikolhom kollha. Trid waħda Marija. Ħaħi li waħda trid, għażilha mhux se jirnexxielu għażil. Ħaħi, ħatabillek mal-libsa. Fidejk. Mela, skada l-ħin. X'tagħmel? Ma rnexxilekx qati waħda l-Marija fil-każ u l-oħrajn. Ejja, għalik ukoll ħudhom it-tnejn għalik. Mela, lura magħna. Ejja hawnhekk. Ma rnexxifani. F'minuta ma kienx faċli li tikol il-cupcake daqqa. Marija hawnhekk għandha sustore. Għandha napkins. Min kollox. Min kollox għandha stor sħiħ. Mela, li ħanamlu issa għandna logħba ħelwa wkoll. Marija, ħalli il-cupcake hemmhekk għaliex din logħba. Ma doffi kif iġibli li kell qudiem tfixkilni rajnu. Sidek għax tara lili. Ukoll. Mela, imma kemm mhu sabiħ isma' nisir hawnhekk niċċajtaw vera karnival, però kemm mhu sabiħ illi hekk niċċajtaw binhom Oh mela. Ux. Oh mela. Ja xi ħaġa importanti. Mela, sakemm itellaw li jekk iġobkom il-benk għall-logħba, il-bench għall-logħba li jmiss, ħanilagħbu l-logħba li jmiss, ħanitlob lilek kullara għaliex ħansaqsikom kif intom fit-tisjin. Tajjeb? Iwa, jien le. Għarin dik tajba biex jissajjar, u jien tajba biex niekol. Ma tneħalli tamlu xi ħaġa. M'għandniex franijiet, all right? M'għandniex affarijiet li huma kbar, ħatamlu l-isbaħ dip platter. Tajjebek? Mela, ħanilabu l-logħba tal-Pokoloko, ersqu hawnhekk ħalli nersaq mal-barokka u kif ukoll mal-ara, fil-fatt ħajdilkom x'għandkom. Mela, Marija qgħod hawnhekk ħdejja x'inkella daw taf kif jagħmlu biex jiftħu l-pakketti hawnhekk għandek inti il-korditas is-soft tacos u għandek il-hot Messikana u inti għandek il-guacamole style u kif ukoll għandek il-korditas ukoll. Min ħajamel line hawnhekk, line hija l-qofol ta' kollox. Min ħajamel l-isbaħ di platter, tlaqna! Mela, preparaw, għanaraw minn sejna xulli jgħamil l-isbaħ di platter f'minuta, Marija, qed tiftaħ bil-mod, bil-mod. Mela, għanaraw naqra minn sejna xilu jgħamil l-isbaħ di platter, jekkux il-barokka, jew inkella oħta Lara. L-ewwel ma tikollajn jgħidu. Għandkom l-aħħar 25 sekonda. Mela, il-barokka qed titfa' tistgħu tużaw minn ta' xulxin ukoll,
Jamme, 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 kuli, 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 kula. Jamme, jamme. Għand il-Marija tukur il-cupcake għaw. Tajba mar. All right. Mela, skada l-ħin. Skada l-ħin. Mela, nifu għawnek. Ovvjaw. Mela, ħanaraw tal-ara, dawn huma tal-ara. Bil-mod mara xinu aklamżi u koll. Dawn huma tal-ara, all right, li għamlet hawnhekk dawrithom u tefat il-sos, il-guacamole style fin-nofs, u dawn huma tal-barokka li fetħithom u tefathom hekk. Ara, fil-verità, l-iktar abbundanti tal-barokka li tikol għax ta' dik imma mbagħad kif għadna l-ewwel ma tikollaj. Ma ħajċabċab għal-naħa ma jċabċabx għal-naħa l-oħra. Ibdew mill-barokka. Allara. Rebħet Lara u għalek rebħet il-loba Lara proset mela. Lura f'poskom mela. Ejju għawnek. Marija ma titmannis diki, allura iktar u iktar. Mela, għana nkunu ma kombinaw nuftit ieħor, ħanaraw issa min kien jew kienet, jew kienu l-overall winners. Dal-waqt għanna l-axħar loba fejn se nilabu magħhom l-axħar loba u ħanaraw min se jkun ir-rebbieħ tagħna tal-loba verità jew sfida. Infakarkom li ftit ieħor sada stretta, ħanurkom xena esklusiva u anke xiġġu wara l-kwinti ta' dram sada stretta u għandna wkoll it-tim tagħna kien wara l-kwinti tal-Malta Eurovision tas-sibt li għadda u ħanaraw x'ġara u ħafna affarijiet li ma rajtux propju minn wara l-kwinti. Dan kollu ftit ieħor baqgħu magħna. The worst thing about betrayal is it never comes from enemies. Now it's time for survival. We're just looking for the remedy. Don't break me down. Don't get too close to me. Don't break me down. Close enough to hurt me. Don't break me down. I don't have the energy. Don't break me down. Listen, can you hear me? Why did you deny me? You tried to defy me. Oh. You tried to control me. Thought you were above me. No. Do I see it into your heart? Can I not portray that part? Why did you deny me? But you won't defy me. No. When we get to the final trial, we're all judged for our humanity. Don't get confident in your power. Come back down to reality. Don't break me down. Don't get too close to me. Don't break me down. Close enough to hurt me. Don't break me down. I don't have the energy. Don't break me down. Listen, can you hear me? Why did you deny me? You tried to defy me. Oh. You tried to control me. Thought you were above me. No. Do I see it into your heart? Can I not portray that part? Why did you deny me? But you won't defy me. No. You won't taint me. I'm not fading. Through your eyes I shine. Why did you deny me? You tried to defy me. You tried to control me. Thought you were above me. No. Do I see it into your heart? Can I not portray that part? Why did you deny me? But you won't define me. No. Unbreakable! Ux,
Għadna kem smajna emmek għajdom tam kien dik il-song. Din hija single ġdida, varajta hawnhekk fuq sibtek. Grazzi ħafna. Bħalma varajt Eternity, mhux grazzi ħafna, grazzi lilek. Għaliex wieħed mill-fattura l fejn ġejt lura fil-kant kien l-appoġġ tiegħek u ta' Ġożmar dak huma l-ħbib ta' vera. U għalhekk nirringrazzjak ħafna. Unbreakable hija messaġġ pożittiv ħafna. Ikun hemm f'ħajtek xi drabi nies illi ma jemnux fik, jiridu kolaw forsi l-ambizjoni tijak, il-ħolma tijak. Minti għandek tibqa t-ġilet, jek temmen fik nifsek u taf talenti li għandek tibqa t-siret sa' kem tasal. Anka jek taqa, erġa' jek taqa, erġa' sa' kem tibqa d-dej u tasal għas-suċċess tijak. Proset, dak messaġġ pozittiv u b'saħħtu mant la barokka, ħanitolbok titla bil-mod u nilqa l-komplement tal-bibtaħħa x'sanna għal-aħħar logħba u hija Marija ħdejja għax għandna l-aħħar parti flimkien tal-logħba Verità jew Sfida, mela Marija Żgħira, hija. Mela dik kienet Marija. Ħanaraw min se jinexxielu jirbaħ sa tant ukoll għandi żewġ personaġġi, mela il-majk qiegħed f'idejhu. Għandna żewġ minn nies hawnhekk magħna fl-udjenza illi libsu ta' xi ħaġa partikolari, hekk kelbina dejjem xi ħaġa ġdida. Mela, għandna lil Meme u l-tfal, intu applaws għaliex ħankellimhom naqa' ta' xil-bist, Meme, hekk hemm intħelba. Anġlu. Anġlu Kustodju. Mux Anġlu, Le, Anġlu. mux l-speaker tal-parlament, Anġlu, le. Ta' Anġlu. Uħdejk xanna. L-Anġlu Gabrielu kol. Għara xieħlew kollox blabjat illum. Mela, toqodu għek t-proteġuni, mela li tkun Anġli tijaj. Mela, ejwa. Toqod t-dilli frodu fil-axija. Mela, mija maħna ntallaw il-ġenna. Bomba kju jkolli li l-ek, mela. Dawk huma l-udjenza tagħna li kunu ma hawnhekk. Mela, ħana raw issa min se jilab l-aħħar logħba tagħna llum. Ħalli naraw propju l-aħħar logħba tagħna min se jilaba biex naraw ukoll determinaw l-overall winners. Naraw min huma dawk iż-żewġ kompetituri li se jilagħbu l-aħħar logħba llum. L-iktar fil-verità li kienu sportivi, l-iktar żewġ kompetituri li mbagħad jażluhom min-naħa tad-direzzjoni tagħna. U dawn huma fil-fatt ħadħlif Lara u Claudia! Okej, mela, ejjew ħdejja fin-nofs hawnhekk għaliex naħa tagħmlu ħa nilagħbu l-logħba tal-Meżawda Milano. Mela, Daryl ħdejja bħala l-modell għaliex li ħa nagħmlu dan. Mela, għandkom in-nail polishes hawnhekk differenti, kulur differenti. Issa waħda law Lara ħalli jaraw, please. Inti tfajdejk hawnhekk, inti ħatamel differ u inti ħatamel din in-naħa, delete, u inti tagħmel delete u ħanaraw ma ħajkun l-iktar kreattiv. Tlaqna, jitlaq il-ħin issa għandkom minuta minn se jagħmel l-iktar differ kreattivi se jerbaħ il-logħba tagħna u nfakkarkom illi tkunu l-overall winner, ġifieri tkunu rebbieħa fil-fatt għax għandna żewġ nisa rebbieħa uffiċjali ta' dan il-programm Verità jew Sfida, edizzjoni speċjali La Barokka. Mela, għara kif qed iġibuh, nispera m'għandekx fejn tmur, għal ofsinhar għaliex ħajkollok tmur dawk id-dwiefer. Imma insomma, li għandek tajb il-karnival. Iġek ħerawk barra n-nies, ħajasbuk il-ilbis tal-karnival. Aktar ma tkunu kreattivi, aktar aħjar, għaliex fil-verità ħalli naraw min se jirbaħ din il-logħba u bekk l-overall winner tal-lum. Min ħajkun ir-rebbieħa uffiċjali ta' Sibtek edizzjoni speċjali l-lum tal-karnival. Mela, fadalkom l-aħħar 5 sekondi. Skada l-ħin, mela, ħdejja Marija, mela ħanaddulaw, mela din in-naħa għajdu li xamiltu, mela din in-naħa ta' Claudia li għamilla ċajta Peppi, suppost għamilta li l-lum għamilli law. Mela, xamilta hawnhekk fil-karnival? Iva, ħafna kuluri differenti, Tarom Marija din naħa? Tara din naħa? All-right, u din naħa? Għanna lil? Lara? Xamilt Lara l-fej? Għamilt il-bejz u għamilt naqra sports. Mela, fidejn Marija xogħol illum. Lim joġbuk liktar? Din naħa jew din naħa? Tmissaw xax tiċċattas. Mela, issa naqalaw, mela ħanara, ekku, ħanarawa. Suspans, lim? Daw. Ta' lim, mur bidejk, ħalli naraw, lim mar. Lim? Dawk. Mela terbaħ Lara! Proset! Lara, għalfej oġbuk dawk? Tħobb il-pink inti? Iwa. Għalek, għax tħobb il-pink, balanzjer dan. Lara hija rebbieħa uffiċjali tal-Verità jew Sfida l-lum edizzjoni karnival flimkien ma' La Barokka. Proset!
Ir-rebbieħa tagħna, mela jiena nixtieq nirringrazzja lilkom kollha li kontu magħna proset. U nawguralkom il-karnival, kumeta l-karnival it-tajb sa tant għandi wkoll ir-rigali. Ħanat ir-rigali lilkom, lil kulħadd, għandkom fil-fatt ikel. Grazzi lil James Caterers, all right. Għandkom ukoll iċ-Chirizos, grazzi lill-Aquates, u għandkom ukoll il-Fury, grazzi lil Romano Kassar. U fl-aħħar mhux inqas ukoll għandkom borza mlija ħelu, grazzi lil Dylan's House of Candy, grazzi lil Dylan's, grazzi lil Mirjam u t-tim kollu li anke ġibunna l-ħelu hawnhekk, all right. Inti tħobbu l-ħelu Marija? Tħobbu l-ħelu ma' din għalik ta' minn għandi u minn għand Dylan's. Tajjeb, tal-li kont magħla. Grazzi lil Dylan's, grazzi wkoll ilkom kollha. Mela, dawkum mar-rigali għalik ukoll. Thank you Marija. Għalik ukoll tal-li rbaħtlu f'Roll Willen għandna fil-fatt daw ir-rigali kollha għalik. Mela għandek ir-razzett l-antik, għandek il-ftira tradizzjonali, għandek ukoll rigali minn għand James Caterers, fikel, għandek ukoll iċ-Chirizos, snacks, għandek ukoll fwieħa minn għand Paul & Waters, The Perfumery, għandek il-Fury minn Romano Kassar, għandek ukoll il-Hello, grazzi l-Dylan's House of Candy, għandek Pizza Petrus, għażel li trid inti, Maltija, Margherita, tuna, capricciosa, 4 stagioni, peppers e pepperoni. 4 stagioni. 4 stagioni jagħtijak ukoll. Tistgħu tagħmlu parti bejn blokk għandha pizza wkoll. Mela, u għandek ukoll prodotti tal-ħasil Kazamija. Tajjeb, Thank you. grazzi lilek li kont magħna, grazzi lilkom li kontu magħna. Grazzi mill-qalb, il-Marija la Barokka fuq kollox u kompli xerret il-pożittività Mar. Kif wara kollox. Grazzi ħafna ħin. Dejjem tagħmel u n-nies jieħdu gosbi. Grazzi lilkom li tħobbuha tant u aħna minn hawnhekk ħalli immorru għal ftit sekondi. Grazzi l-Marija, thank you li kont miegħi Marija. Il-karnival it-tajjeb. Thank you. Ħadd gostaw? Iwa. Ħafna? Iwa. Terġa' tiġi? Iwa. Alright, tajjeb. Neġgħu niltaqgħu ma' Marija. Aktar qudiem waqt sibtek fi programmi speċjali wkoll ta' tfal. Ħafakrukom se jiġri minn hawn ftit ieħor iva ħaniltaqgħu ma' Steve Dalli wieħed ukoll mill-atturi u anke produtturi ta' Strada Stretta fejn ħanaraw ukoll xejn esklusivu kif ukoll x'ġara minn wara l-kwinti ta' Strada Stretta u għandna wkoll filmati esklusivi minn wara l-kwinti minn hawn ftit ieħor ta' x'ġara fil-Multi Eurovision tas-Sibt li għadda. Iva dan kollu minn hawn ftit ieħor ibqgħu magħna.